It-tilqima tal-5-in-1 trid tingħata lit-trabi ta' 6 ġimgħat biex tipproteġihom kontra diversi tipi ta' mard u kundizzjonijiet, fosthom il-marda respiratorja tad-difterja, tetnu, pertussis li għasola qawwija, mard fin-nervituri bħal polio u l-ħibb, tip ta' influenza. Imma din it-tilqima ilha out of stock mill-Polyclinics Maltin għall-aħħar ġimgħat. Bil-ġenituri jesprimu tħassib tagħhom. Tawna data biex illaqmuh, da ġara ġimagħtejn ilu. Dil-ġimgħa ċempilna u għalunna li għadhom out of stock. Għalunna biex ma nresquhx fil-folla, issa aktar ġifieri li bdiet isħana u kemm jista' jkun ma noqogħdux fejn nies. Issa jiena ma' nies naħdem, ġifieri ma nafx ikollhom in-nies fuqhom. Anke l-istaff tal-Polyclinics ikkonfermaw ma' One News li bħalissa m'għandhomx din it-tilqima. Biex insaqsik it-tilqima tat-trabi għadha out of stock jew le? Iva hija out of stock. Tafu meta ġejja? Ma nafux, qed jgħidulna biex ngħidulkom iċċemplu għall-aħħar ta' Ġunju u bidu ta' Ġulaj. Sa fejna fija ngħidlek hekk iwa xtawna n-numbers biex inċemplulkom, ma nċemplu n-nies. Hello, Bukikara Health Center. Jiena ġast kemm inkun naf jekk m'għadix out of stock. Smajta sejta out of stock tal-baby su. Iva. Il-biraħ smajta sejta. It-tilqima tiswa 45 euro jekk il-ġenituri jażlu li ma jħallux li t-tfal tagħhom jistennew u jtuwilhom għand it-tabib privat qabel forsi jkun wisq tard.